Aktar minn kwart tan-nies li jgħixu Malta ma jfilħux finanzjarjament isifru għal ġimgħa darba fis-sena dan ġie evidenzjat minn statistika pubblikata mill-Eurostat fejn intwera kif fl-2025 aktar minn 27% ta' dawk li jgħixu Malta u li għandhom il-fuq minn 16-il sena qalu li ma jfilħux isifru għal ġimgħa darba fis-sena. Iżda skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika la darba fl-ammont jiġu esklużi l-barranin huma 30% il-Maltin li ma jfilħux jagħmlu dan. L-aktar poplu li jħossu konfidenti illi jista' jsifer darba fis-sena l-ġimgħa sħiħa huwa dak Norveġiż kif 9% biss qalu li ma jfordjawx jagħmlu dan filwaqt li l-inqas insibu lir-Rumanija b'61%. Malta tilħaq il-medja Ewropea kif din hija 27.5% filwaqt li r-rata ta' Malta hija ta' 27.7%. Madankollu skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dan ifisser li f'pajjiżna huma madwar 155,000 persuna dawk li ma jfilħux isifru għal vakanza ta' ġimgħa darba fis-sena. L-NSO wera illi jekk jitneħħew il-barranin mill-kalkoli Ewropej huma madwar 30% għal Maltin li ma jfilħux jonfqu għal btala ta' ġimgħa f'xi destinazzjoni barra l-pajjiż. Id-dejta qed tindika illi l-ivvjaġġar sar aktar affordabbli kemm minħabba titjiriet irħas kif ukoll alloġġar aktar affordabbli barra minn ġdudna.